se jirritornaw il-vjaġġi bid-dajis organizzati minn BirdLife Malta biex il-pubbliku jkun jista' jgawdi l-ispettaklu taċ-ċief taħt ta' ċenċ. Iċ-ċiefa hija sfur tal-baħar li qatta ħajtu fuq l-ilma u jersaq lejn l-art biss biex ibejjed. Dan l-asfur ibejjed f'diversi rdumijiet madwar gżejjer Maltin u f'Malta għandna 3% tal-popolazzjoni dinjija tiegħu bl-akbar kolonja tinsab fl-irdumijiet ta' ċenċ f'Għawdex. Madwar żmien meta jkun qed ibejjed f'Malta dan l-asfur jipprovdi spettaklu uniku fuq il-baħar il-barra minn dawn l-irdumijiet hekk kif mijiet ta' ċief jinġemgħu fi gruppi mdaqsa hekk kif tkun niżla x-xemx u jagħmlu dak li sejjaħ rafting fuq il-wiċċ tal-ilma qabel ma jidħlu lura fil-bejta tagħhom fl-irdum hekk kif jidla. Dan il-fenomenu naturali mill-isbaħ joffri spettaklu mhux tas-soltu hekk kif ħafna minn dawn l-asafar ikunu jistgħu jiġu osservati tajru fil-baxx flimkien maqtajja kbar blajta partikolari tagħhom tidwi mal-blat tal-irdumijiet fejn bejtu. Ta' kull sena f'dan il-perjodu partikolari ta' sena BirdLife Malta tipprovdi l-opportunità lil pubbliku biex igawdi dan il-fenomenu naturali li jżvolġi fuq il-baħar billi torganizza vjaġġi lejn iż-żona ta' taħt ta' ċenċ fl-eqel tal-istaġun taċ-ċif. Din is-sena se jsiru 4 vjaġġi minn dawn organizzati minn din l-NGO ambientali. Dan il-fenomenu annwali dum għaddej kemm idum il-perjodu tal-bejta ta' dawn l-safar imma l-qofol jiġifieri meta wieħed jista' josserva dawn l-safar fi gruppi kbar ħafna jintlaħaq fix-xhur ta' Ġunju u Lulju.